Mart l-eks Ministru Clayton Bartolo Amanda Muscat ħalset lura l-ammont imsemmi mill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika u konfermat mis-Segretarju Permanenti Ewlieni dwar l-impjeg tagħha ta' konsulenza. Dan kien ikkonfermat miċ-Chairperson tal-Kumitat tal-Standards l-Speaker Angelo Farrugia waqt is-smieħ tal-istess kumitat l-4 filgħodu li matulu ttieħed vot fuq talbiet imresqa mill-membri tiegħu, il-Ministru Jonathan Attard u s-Segretarju Parlamentari Andy Ellul min-naħa tal-Gvern u d-deputati Ryan Kallus u Mark Anthony Samut għall-Oppożizzjoni. It-talbiet saru fil-konfront tal-eks Ministru Clayton Bartolo u l-Ministru Clint Camilleri. Fil-bidu tas-seduta l-Ministru Attard talab li d-dokumenti kollha preżentati fil-Kumitat għandhom ikunu pubbliċi u l-membri tal-Oppożizzjoni qablu. Matul is-seduta d-diskussjoni mqanqla fuq is-sottomissjonijiet li saru mill-eks Ministru Bartolo u l-Ministru Camilleri fejn il-membri tal-Oppożizzjoni insistew li ma kienx saret apoloġija mill-Ministru Camilleri waqt li l-membri tal-Gvern ċaħdu li ma ntwerrex rimors. Nuqqas taqbil ukoll fuq l-ammont ta' rifużjoni dovut, bil-membri tal-Oppożizzjoni jinsistu li l-Ministru Camilleri wkoll għandu jagħti r-rifużjoni. Fil-ħin tal-votazzjoni dwar it-talba li l-Ministru Camilleri jiġi mċanfar mill-Kumitat, il-membri tal-Gvern votaw favur u dawk tal-Oppożizzjoni votaw kontra għax qalu li jistennew aktar minn hekk. L-Speaker ivvota favur iċ-ċanfira wara li osserva anki d-dikjarazzjoni tal-Kummissarju għall-Standards u tas-Segretarju Permanenti dwar l-ammont ta' rifużjoni fejn qal li se jisriħ fuqu u nnota li r-rifużjoni saret. It-talbit l-oħra fil-konfront tal-Ministru Camilleri fosthom rifużjoni u apoloġija fil-Kamra ma ġewx approvati. Dwar it-talba li l-Ministru Camilleri jintalab jirriżenja, iċ-Chairperson qal li din ma taqax fis-setat tal-Kumitat u talba ta' din ix-xorta trid isir b'mozzjoni fil-Parlament. Fil-konfront tal-eks Ministru Clayton Bartolo intalbet apoloġija fil-Kamra li għaddiet b'mod unanimu. Ma din il-Ministru Attard propona ċanfira mill-Kumitat li wkoll għaddiet b'mod unanimu. It-talba tal-Oppożizzjoni biex l-eks Ministru Bartolo jiġi sospisa 30 jum mill-Kamra m'għaddietx.